Mhijiex l-ewwel darba li d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ġabar flus jew provvisti biex jintbagħtu f'pajjiżi jew f'żoni fejn ikun hemm kriżi. Din hija t-tieni ġabra li qed issir għal Libja. L-ewwel darba nġabru 45,000 euro li ammont sostanzjali minnhom intefaq filma li ntbagħt f'Miżrata. Is-Sibt 27 u l-Ħadd 28 ta' Wissu bejn it-8 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar se ssir ġabra oħra. Peress li l-pajjiż huwa kbir u kwantità kbira ta' nies ġew affettwati minħabba l-konflitt li hemm, ovvjament irridu nibagħtu iktar proviżjon. Il-kap tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Patrick Murgon jispjega x'inhuma l-provvisti meħtieġa. Il-provvisti li qegħdin nitolbu huma affarijiet essenzjali bħal huma hemm ħalib ta' tfal, hemm tatra jiġifieri ilma, tqiq, sokkor, affarijiet bħal dawn, detergents pereżempju sapun, dawn l-affarijiet kollha għandhom bżonnhom biex ikunu jistgħu jintbagħtu lejn il-Libja u jkunu jistgħu n-nies ikomplu jgħixu ħajja kemm jista' jkun normali. Jistgħu jintbagħtu wkoll donazzjonijiet fil-banek ewlenin ta' pajjiżna. Min ma jistax imur fiċ-ċentru tal-għajnuna umanitarja fil-Marsa għandu jċempel fuq in-numru 23 93 00 00 biex il-provvisti jinġabru minn uffiċjali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Diversi organizzazzjonijiet mhux governattivi se jassistu lid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili matul din il-ġabra. Fostom laqda tas-Salib l-Aħmar, is-St. John Rescue Corps u St. John's Ambulance, kif ukoll laqdiet oħra li qed jaħdmu għal-kawża tal-Libja.